Fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali ddedikat għal persuni b'diżabilità, is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana inawgurat ir-raba' dar minn 10 bħala parti mill-proġett Soċjetà Ġusta. Proġett ambizzjuż li l-Partit Laburista kien wieħed fil-manifest elettorali ġala darba ikun elett fil-Gvern u li qed iservi biex jaqqat is-settur għal għan u missjoni waħda, il-kwalità tal-ħajja ta' dawn il-persuni fil-komunità. Bl-isem Dar il-Ġublew tal-Ħniena, id-dar fejn sielem huwa proġett bi sħab mal-Fondazzjoni Arka u fih se jkunu qed joqogħdu 5 persuni. Caruana spjegat kif il-Gvern għamel investiment finanzjarju filwaqt li l-Aġenzija Support se tkun qed toffri l-għajnuna tagħha wkoll. Għal dan il-proġett, il-Gvern is-Segretarjat Parlamentari tiegħi ħareġ is-somma ta' 350,000 euro u anke l-Aġenzija Support li topera fih dan id-Dipartiment tagħna tas-Segretarjat ħajkun ukoll qegħdin isostnu permezz tas-servizzi illi ikun hemm bżonn minn żmien għal żmien. Is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità qalet li l-Knisja hija sieħeb ewlieni f'dan il-proġett, hekk kif diġà kien hemm sħubija mad-Dar tal-Providenza biex infetħet dar fiż-Żurrieq. Waqt li kienet qed iżżur id-dar fil-jum tas-Sibt, Caruana fakret kif il-Monsinjur Manuel Kurmi, il-fundatur ta' Dar Arka, kellu missjoni b'viżjoni ħafna snin ilu u lillum din il-missjoni qed isseħħ. Dul Michael Gallia, l-assistent direttur tal-Fondazzjoni, irrimarka li Dar il-Ġublew tal-Ħniena hija appartament li permezz tiegħu il-5 residenti se jkunu qed jgħixu ħajja iktar indipendenti. Appartament f'kumpless ta' binjiet oħra fejn 5 persuni b'diżabilità se jkunu jgħixu hawnhekk il-ħajja tagħhom. Se jkollhom il-carer magħhom sabiex tieħu ħsiebhom u tgħinhom fil-bżonnijiet tagħhom, imma l-iskopu illi dawn il-persuni jgħixu ħajja indipendenti fil-komunità fejn huma jkunu jistgħu jagħmlu l-affarijiet normali li tagħmel kull persuna oħra fil-ħajja tagħha ta' kuljum. Ta' min jinnota li propju 16-il sena ilu Fondazzjoni Arka fetħet id-dar tagħha bl-isem Dar Arka.